Meta darba staqsew lil Martin Luteru li ma kienu l-aqwa salmi, weġibhom hekk għallhom l-aqwa salmi huma is-Salmi Pawlini. U x'in issikkaw biex jgħidilhom x'rid jgħid biha? Is-Salmi Pawlini għallhom qed nirreferi għal Salm 32 dak li qrajna, 51, 130 u 143. Għaliex għallhom daw is-salmi kollha jgħalmu illi l-maħfra ta' dnubiet ma tiġinix skont il-mertu tagħna, il-maħfra ta' dnubiet taslinna parti mill-liġi u l-opri u tiġi għand kull min jemmen. U fil-fatt, jekk għattu attenti, Salm 32 jibda bit-tliet sqarrijiet qawwijin. Ħin il-bniedem li jħtieġu maħfura, li għandu dnub tiegħu mistur u ħin il-bniedem li ebda ħażen ma jgħodlu l-mulejn. Fil-fatt, Apostlu Pawlu jkwota dawn il-preċiż kelmiet fir-Rumani 4, biex jgħallem li l-maħfra propju tiġina bħala barka u mhux mertu. U jgħid minn berkin dawk li t-trasgressjonijiet tagħhom huma maħfura, dnubietom huma mottija u imbierek ir-raġel li s-sit ma jgħodx dnubu kontrir. L-istess tliet sqarrijiet. Imbierek, ħieni, ferħan ħafna, ferħan wisq. Għal xejn, l-bnedmin ifittxu l-ferħ x'imkien ieħor. Għal xejn. Għaliex imkien ma jinstab, imkien lena vera, imkien ma tinstab ħlief fil-maħfra ta' dnubiet. Isibu ta' tipi ta' ferħ, isib, il-bniedem isib, però huwa biss ferħ fqir, huwa ferħ instabli, huwa ferħ għal-mument li jgħaddi. Għaliex mhuwiex il-ferħ veru, lena vera. Però ħalli persuna tindem u temmen fil-mulej Ġesu, ħalli tirċievi l-maħfra ta' dnubiet u tara kif tesperjenza dak il-ferħ u dik lena inesprimibbli li tibqa' li ma jista' joħodilha ħadd. Ħieni miħtieġu maħfura. Il-kelma użata hawnhekk fl-oriġinal fl-Ebrajk maħfura għandha tifsira sabiħa għax tfisser meħud fejn ma jidirx. Din tfisser taħfer fl-Ebrajk u ġifieri għandha referenza għal xi pis jew toqol jitneħħa, jew xi ostaklu jitneħħa min-nofs u jinxteħed x'imkien fejn ma tibqax tarah. Dan huwa s-sens ta' dil-kelma maħfra għad-dnubiet. U fil-fatt x'jagħmel Alla? Mhux hekk jgħidilna jinnieħu ħtijietkom u fejn nixħtu f'qiegħ il-baħar. Taraw ġifieri fejn ma tibqgħux taraw, feqqas ħanużaw dal-kliem ma jibqa' jarah. Dik hija l-maħfra u proprju Ġesu dan li jagħmel. Ħadd toqol ta' dnub minn fuqna u tabba bih hu. Ġifieri serraħna ħafrinna dnubietna u x'toqol kien dak. Refa' toqol trement. It-tieni ħieni minn dnubietu mottija. Moħbija ġifieri u ngħidu minn min moħbi? Minn min moħbi? Minn Alla. Minn Alla. Il-ġust li jikkastiga id-dnub. Ħieni l-bniedem li dnubietu moħbija minn Alla. Aw min jgħidlek kif jista' jkun. Bħalma hawn min jgħid kif jista' jkun Alla ma jarax id-dnub li nxteħed x'imkien. Nużaw kliem li nifhmu aħna. Dnubietna meta nirċievu l-maħfra jinħbew fis-sens biex nifhmu li Ġesu jidħol bejnek u bejn Alla. Bejn l-ħtija u d-dnub tiegħek u bejn Alla. U ħanajdu hekk bid-dija tas-sagrifiċċju sostituzzjonali tiegħu fuq is-salib jaħbik. Jagħtilek dnubietek. Ma jħallix l-Alla jara id-dnub tiegħek għax inti propjament maħfur. Dan is-sabi wkoll tal-maħfra. U t-tielet ħieni ir-raġel li s-sit ma jgħodx dnubu kontrih. Il-midneb nafu minħabba dnubiet huwa midjun. Midjun b'somma tant kbira, somma enormi li għattu bebda mod ma jista' jiskontaw. Impossibbli. Dik is-somma ma tistax, l-ebda bnedem ma jista' jħallasha jiskonta. Allura ħieni ta' bilħaq min isib il xi ħadd li jħodlu postu
ħini min isib il xaħat li jgħidlu ħares ħanħallaslek dik is-somma jien. Ħanħallas ilek kompletament. Ħallija fidejja. U dan ovvjament hu propju dak li għamel Ġesu ma' daw kollha li jinmu u jemnu fih. Għalhekk l-aħwa. Jekk inti xaħat li għadek tfittex Lena kun naf li Lena ħassiba f'post wieħed biss, hija fil-maħfra tad-dnubiet. Kun naf li l-maħfra tad-dnubiet jinsabu f'post wieħed biss, jew f'persuna waħda biss li huwa f'Ġesu u mkien ieħor. U ftakar li kwalinkwa dnub, kwalinkwa ammont ta' ħażen jinħafirlek u x'inhu u kemmu. U ftakar li Kristu wkoll ma joħodlokx dnub jekk ma tagħtihulux inti, tinsewix dik. Intrid tagħti it-toqol tiegħek, id-dnub tiegħek lil Ġesu u tista' tkun garantit u assigurat li hu ħajjieħdu fuqek. Din hija l-maħfra tal-Alla l-aħwa, din hija l-maħfra li tiġina bħala rigal, bħala grazzja, bħala favur mhux meritat. Allura ħin tkun int meta ħtietek jinħafrulek, ħin tassew tkun int meta d-dnub tiegħek jinħeba jitgħatta, u ħin tkun inti wkoll meta ebda ħażen ma jgħodlok kontrik il-mulej. Amen.